Kodba bilsna differenti u ta' kull ġeneru, minn komiċi għal biografiji, oħrajn ta' fantaxjenza u bost oħra ta' politika u attwalità. Il-Fira tal-Ktieb qed toffri xalata għal daw kollha li jħobbu l-letteratura u l-qari, mhux l-inqas it-tfal. Il-ġimgħa filgħodu tfal minn skejjel differenti reġgħu marru jżuru l-Fira tal-Ktieb li qed issir f'Dar il-Mediterran. Tkellimna ma' wħud minnhom. Il-book fair huwa sabiħ u l-qari huwa sabiħ ukoll għax huwa ħaġa li tgħidlek titgħallem. Iva, għax jiena d-dar mal-mam inqgħod naqra kuljum. Iva, għandi ktieb oħxon. X'ismu dan il-ktieb? Mystery Series tal-Mysteries. Fuq x'inhu? Li qed naqra jiena issa fuq Burnt Cottage. Għat-tfal ittelaw ukoll diversi attivitajiet mid Drama Unit li spjegaw b'mod animat siltiet minn kodba differenti. Dwar dan tkellimna ma' Ludwig Galja. Illi sar il-premju tar-Ramaxka. Premju tar-Ramaxka jingħażlu kodba ta' different ages, xi ħawtilgħin sal-kbar, qed nagħmlu siltiet minnhom u nagħmlu dak li tissejjaħ theatre and education. Ġifieri kemm ninvolvu tfal u t-teachers ukoll jagħmlu performance jew qari siltiet minn dawn il-kodba. Waqt il-Fira tal-Ktieb it-tfal kellhom l-opportunità li jitkellmu ma' awturi li jaqraw il-kodba tagħhom fosthom Klera Zoppardi. Ħafna mit-tfal jużaw il-kodba tiegħi fl-iskejjel, l-istilel, is-senduq, kaleidoskopju naf fil-laħwa demolit u jiltaqgħu miegħi hawnhekk niffirmalhom, jixtru l-kodba min jiġi jiktib miegħu u qatt ma jkunu rawni għax jiena għallima wkoll diffiċli biex indur l-iskejjel koll. Fl-istess ħin il-Fira sservi ta' vetrina għax-xogħlijiet tal-istess awturi. Iva, għandi wieħed ta' tfal ġdid Mingo li huwa fuq flamingo li jkun ferut u tfal li dewwuh jaqaf il-ġnien tagħhom u tfal li dewwuh sakemm jerġa' jitjir. Huwa storia sensittiva ħafna u żgur li tfal ħajdu gost fiha. Dak Mingo mbagħad trid tbegħet għall-kbar ukoll mhux fittizju jismu l-art tal-kliem huwa dwar il-Maltin li jgħixu l-art imqazza. Morna hemmhekk, intervistajna konna grupp ta' 3, intervistajna l-Maltin kollha li jgħixu hemmhekk, ħafna minnhom sorijiet. Kollox din is-sena pparteċipaw fil-Fira tal-Ktieb mal-40 esabitur u tintemm is-Sibt.